Il-programm ta' Fondi Ewropej għall-Immigrazzjoni għas-7 snin li ġejjin se jkun maqsum fi tnejn, Fond tal-Immigrazzjoni u Għażil u ieħor għas-Sigurtà Interna. B'dan il-mod il-Gvern se jkun qed jassigura li pajjiżna jassorbi l-fondi allokati bl-aqwa mod possibbli sabiex bekk ikompli jsaħħaħ il-pożizzjoni tiegħu fil-konfront tal-immigrazzjoni. Stqar dan is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Ian Borg waqt konferenza fejn huwa ħabbar li pajjiżna qed iħares il quddiem biex ikun l-ewwel stat li jniedi dan il-fond importanti. Ian Borg fisser kif b'total ta' 130 miljun il-Fond tal-Immigrazzjoni se jkompli jgħin il-benefiċjarji biex jikkumbattu l-isfida umana li qed naffaċċjaw f'dan il-qasam sensittiv. Fl-istess waqt huwa saħaq li ammont sostanzjali tal-fondi se jkunu allokati għas-sigurtà interna propju sabiex il-Forzi Armati u l-Pulizija jkunu attrezzati bl-aqwa riżorsi biex jaqdu l-funzjonijiet tagħhom. Rajna kif matul din is-sena ħajkunu waslu żewġ helikopters kbar tal-Forzi Armati, issa aħna qegħdin nipprogrammaw flimkien mal-Ministeru konċernat illi f'dan il-programm ikollna tnejn oħra iżgħar li jikkumplementaw il-flotta. Is-Segretarju Parlamentari tenna l-impenn tal-Gvern li jkompli jinsisti mal-Kummissjoni Ewropea biex in-numru sproporzjonat ta' persuni li tirċievi Malta jitqassam aħjar bejn il-pajjiżi kollha. Dan filwaqt li fi kliem Ian Borg l-immigranti stess ikunu jistgħu jilħqu l-aspirazzjonijiet tagħhom għal ħajja aħjar fl-Ewropa.